Il-vjolenza domestika mhix biss kwistjoni ta' minnu vittma tagħha direttament, iżda wkoll ta' nies qrib dawn il-vittmi, partikolarment tfal u l-kumplament tas-soċjetà li indirettament tkun qed tbati wkoll mill-konsegwenzi ta' dak li jkun qed jiġri. Kien għalhekk li temma magħżula mill-Kummissjoni dwar il-vjolenza domestika din is-sena hija l-vjolenza domestika biċċa ta' kulħadd jew aħjar everybody's business. U f'dan l-ispirtu persuni minn sfond differenti ħadu sehem f'konferenza dwar is-suġġett. Fil-fatt, il-prevenzjoni, l-azzjoni, l-konsegwenzi, l-protezzjoni u l-prosekuzzjoni kienu diskussa f'dettall bilan li spjegaħ iċ-chairperson tal-Kummissjoni kontra l-Vjolenza Domestika Joe Gerada. Però qegħdin nitgħallmu wkoll kif dawn l-istituzzjonijiet kollha meta jaħdmu flimkien u jaħdmu tajjeb ikollhom impatt biex din il-mentalità żbaljata li wieħed jista' juża l-vjolenza biex jieħu dak li jrid ikollha impatt ikbar u titnaqqas. Allura dan huwa żvilupp interessanti u għalhekk ukoll hija marbuta it-tema din is-sena li violence against women and domestic violence is everybody's business. Hija impenn ta' kulħadd. Il-Ministru għall-Ugwaljanza u Libertajiet Ċivili Helena Dalli spjegat li l-Gvern se jkun qed inidi abbozz ta' liġi li jipproponi riformi fil-kodiċi kriminali flimkien m'emendi li fost oħrajn jintroduċu kunċetti ġodda u jtejbu oħrajn eżistenti biex jissaħħaħ il-qafas legali. Fosthom definizzjoni wiesa ta' x'inhu stupru li emendaw il-pinja l-offiżi sesswali sabiex jirriflettu verament il-gravità tal-att li jkun seħħ. Minħatjaw il-Ministru Michael Farrugia enfasizza dwar l-importanza ta' servizzi protettivi li għandhom joffru kemm li tfal maqbuda f'każijiet ta' vjolenza domestika u jispiċċaw jiżviluppaw problemi psikoloġiċi fiż-żożija tagħhom. Waqt din il-konferenza kienu diskussi wkoll vantaġġi ta' ratifika tal-Konvenzjoni ta' Istanbul fuq livell tal-Unjoni Ewropea li jagħtu struttura ċara ta' kif għandha tkun miġġielda din il-problema.